Il-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li jkun maqut u li jissaħħaħ biex ikun Gvern alternattiv. Hekk saħaq l-avukat Bernard Grech tul intervista fuq il-programm Ras Imbras fuq TVM. Jiena konvint u perswas illi iva jekk ikollna programm sew kif diġà jien qiegħed nipprepara, kull min verament iħobb l-ewwel il-pajjiż u t-tieni il-partit jista' jingħaqad madwari jekk jiena nkun elett kap biex nistgħu lil dan il-pajjiż nagħtuh alternattiva ta' veru. Tul l-intervista saħaq li la darba tibda l-kampanja se jkunu qed jiġu pubblikati numru ta' proposti li se jkunu qed isaħħu l-messaġġ u l-għan tal-kandidatura tiegħu. Dan wara li madwar 3 ġimgħat ilu preżenta l-espressjoni ta' interess għat tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bl-avukat Grech isostni li issa jħoss li wasal iż-żmien li jrott ftit lura minn dak li ħatul il-ħajja. Meta kien mistoqsi dwar il-mod kif il-Gvern qed jitratta s-sitwazzjoni tal-Covid f'pajjiżna huwa spjega li l-Gvern fl-ewwel xhur mexxa ħarir, iżda issa huwa ċar li n-numru ta' deċiżjonijiet li ħa fix-xhur ta' wara ma kinux tajba u ta' fejda. Jien naħseb illi fil-bidu kien sejjer tajjeb, però mbagħad il-politika populista inkixfet. Il-politika populista ma baqgħetx taħdem. In-nies hemm barra jridu politiċi onesti li jkunu onesti magħhom. Mhux ngħidulhom għadda kollox, morru hemm barra, insew kollox. Il-feel good factor huwa importanti anka fil-qasam tal-Covid minħabba l-ekonomija lix ma jistax ikollok saħħa mingħajr ekonomija kif ma jistax ikollok ekonomija mingħajr saħħa però ma tistax titħaq bin-nies. Bernard Grech mill-ġdid tenna li l-għaqda fih dan il-Partit Nazzjonalista hija l-aktar element essenzjali u fuq dan kollu għandu ikun mibni l-ewwel pedament tal-ħidma tiegħu.